Ġurnalist ta' News safa fil-mira ta' attakk minn oħt il-blogger Daphne Caruana Galiza waqt laqgħa pubblika tal-kunsill lokali tal-Belt. L-attakk seħħ minn oħt Caruana Galiza li kienet preżenti għall-laqgħa li matula ġiet diskussa mozzjoni dwar it-tneħħija tal-fjuri fuq il-monument tal-assedju l-kbir brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galiza. Il-laqgħa pubblika bdiet għall-ħabta tas-6:30 ta' filgħaxija u żvolġiet f'diversi argumenti u f'ħin minnhom kunsillier li kien fuq il-mejda ġibet l-attenzjoni ta' żewġ nisa minħabba kliem mhux xieraq illi beda jingħad. Kien hawn li l-kameras ta' News bħal dawk ta' midja oħra komplew jiffilmjaw l-andament tal-laqgħa. Kif jixet il-filmat saħansitra l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Pawlu Borċolover beda joġġezzjona għax News beda jagħmel xogħlu. B'reazzjoni l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin ikkundanna l-mod kif il-ġurnalista News ġie mfixkel milli jagħmel xogħlu waqt li kienet jirrapporta l-andament tal-laqgħa pubblika tal-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta. Fi stqarrija l-IGM qal li kif juru l-filmati mxandra jidher li l-ġurnalist kienet jiffilmja bil-mobile tiegħu meta f'ħin minnhom ġie mfixkel waqt il-qaddi ta' dmirijietu minn persuna li kienet preżenti fis-sala fejn kienet qed issir il-laqgħa. L-IGM tenna l-importanza tar-rispett lejn ix-xogħol tal-ġurnalisti mill-pubbliku filwaqt li appella biex ġurnalisti jitħallew jagħmlu xogħolhom mingħajr ma jkunu f'riskju waqt il-qadi ta' dmirijietom.